Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar ir-relazzjonijiet bejn persuni tal-istess sess hija ċara kif spjega l-Ministru responsabbli mill-familja Chris Said waqt il-programm Bondi Plus. Koppja gej jew koppja eterosessuali kelma tqil imma mara u raġel li jkunu qed jikkoabitaw jistgħu il-liġi tapplikalhom kemm de facto wara ċertu jekk ikun hemm ċertu kriterji, però jistgħu jażlu wkoll li jirreġistraw dik il-koabitazzjoni u meta jirreġistraw dik il-koabitazzjoni tissejjaħ civil partnership. Chris Said bl-aktar mod ċar spjega li l-Partit Nazzjonalista irid jagħti drittijiet ta' civil partnership lil persuni tal-istess sess f'relazzjoni iżda mhux fuq livell ta' żwieġ. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid civil partnership bid-drittijiet u obbligi li joħorġu mill-liġi għax aħna rridu li min qed jikkoabita min qed jgħix dawn it-tip ta' relazzjonijiet ikollu ċerti drittijiet u obbligi, però mhux fuq l-istess livell ta' żwieġ. Il-Gvern spjega Chris Said m'għandux ikun hemm biex jindaħal fl-istil ta' ħajja tal-persuna, iżda biex jassigura li ma jkunx hawn abbużi. Ma rridux nindaħlu fil-ħajja privata ta' dawk in-nies, dawk qed għażlu li jgħixu dik il-ħajja għandhom kull dritt li jgħixu dik il-ħajja, però l-istat irid jidħol jekk se jkun hemm xi ħadd li se jiġi sfruttat, se jkun hemm xi ħadd li jiġi abbużat. Madankollu kif ħareġ mill-istess programm il-pożizzjoni tal-Labor dwar dan hija altru milli ċara. Fl-aħħar 3 snin il-pożizzjoni tal-Labor inbidlet kemm il-darba. Dan hu dak li qal Joseph Muscat fl-2008 fuq Xarabank. Ma naħsibx huwa naturali tdaħħal it-terminu żwieġ għalija terminu żwieġ jgħod bejn raġel u mara. Jiena għalija nemmen għal koppji gej għandu jkun hemm civil partnerships. Illum skont il-President tal-LGBT Labor Cyrus Engerer dik il-pożizzjoni inbidlet. U Joseph Muscat kif diġà qal, il-pożizzjoni tiegħu evolvit ħafna minn kif kienet oriġinarjament. Jiena nista' nikkonferma dak li qed jgħid Cyrus. Anke l-kelliem ma' drittijiet ċivili Evarist Bartolov Bondi Plus qal li Labor qed ibiddel il-pożizzjoni tiegħu. Liġi tal-Unjoni Ċivili li tirrikonoxxi drittijiet ta' koppji gej li jgħixu flimkien u li għandhom relazzjoni stabbli flimkien. U daw id-drittijiet kif huma differenti minn dawk ta' żwieġ ta' gay marriage? Naħseb li fis-sustanza mhumiex differenti. Fl-istess programm il-Ministru Chris Said staqsa għalfejn il-Labor se jipproponi l-istess drittijiet ta' żwieġ bejn il-gejs iżda ma jridx isejjaħlu hekk. Hija biss it-titolu li hu differenti, civil union bl-istess drittijiet u obbligi ta' żwieġ equals gay marriage. Evarist Bartolo qal ukoll li Muscat biddel il-pożizzjoni tiegħu anke minn fuq l-adozzjoni ta' tfal minn koppji gej. Ma naħsibx li koppja gej għandha jkollha dritt li tadotta tfal, pereżempju. Għaliex? Għax ma nemminx li għandha jkollha dritt li tadotta tfal. Mela, kien hemm evoluzzjoni ta' dil-pożizzjoni? Iva, naħseb li l-pożizzjoni ta' Joseph żviluppat ukoll fuq f'dal-qasam. Fl-Unjoni Ewropea huma biss 6 pajjiżi li jippermettu żwieġ bejn persuni tal-istess sess. Irid ikun hemm żwieġ, le?